Sister Teresa, insellim lek u nilqek għal programm ieħor. Tħallux qalbkom titħawat. Il-paċi miegħek nsejħu fostnek it-Trinità. Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija llum jekk nixtieq li nistiednu personaġġ bibliku oħra. Mara li tibki, ferm interessanti u ta' tagħlim bħal ta' qabilha. Jekk mill-Bibbja niftħu l-ewwel ktieb ta' Samwel dritt insibu storja tipika għan-nies tal-Orjent, jiġifieri li raġel ikollu żewġ nisa. Naturalment l-effett ta' din il-kwalità ta' ħajja orjentali ma jonqos. Għaliex għalkemm kienu jgħixu taħt saqaf wieħed waħda kienet tweġġa u tinki mhux ftit lill-oħra. Ir-raġuni ta' din il-gwerra jibsa kienu tnejn. L-ewwel kienet lejra u t-tieni jitfal, ġifieri ta' persuna li ma jkollix tfal. Ir-raġel kien jipprova jżomm il-kalma, imma xejn ma kien faċli għalih. L-istorja ssir ġewwa Rama, illum hija magħrufa bħala Arimatea. Bela għandna raġel li jismu Elkana, li għandu żewġ nisa. Waħda jisimha Annaħ li tfisser grazzja u din hija l-personaġġ li ser niffukaw fuqha, u għandna lil Penina. Penina kellha ħafna tfal u Annaħ xejn. U biex taxxaqa Penina li kellha ħafna tfal kienet tħobb tinki u tweġġa ħafna lil Annaħ. Kienet tħobb tinkija ferm, problema kbira għaliex. Għaliex l-isterilità u ġveru għal-mara hija dejjem problema kbira għal-mara ġiet maħluqa biex ikollha tfal u l-fatt li m'għandix tfal hija problema. Il-mara tħossha inutli. Mela l-isterilità hija ħaġa terribbli u naturalment l-inkejja ta' din il-mara iżjed il-problema. Diġà għandi problema x'inġor jien, diġà għandi ġebla kbira li rrid inġorra. Issa jekk tiġi din u toqgħod tinkini, naturalment inħossha ħafna iktar. U biex tkompli l-problema tikber, meta kienu jmorru għas-sakrifiċċju għax Elkana kien jafa sewwa l-liġi ta' Mosè u kien jagħmel minn kollox biex jipprattika, jgħidilna meta kienu jitilgħu fit-tempju għas-sagrifiċċju, hawnhekk jekk jiena se naqra kapitlu 1 vers 4 mill-ktieb ta' Samwel. Ġara li fjum minnhom Elkana offra s-sagrifiċċju u ta' ħafna iżma, ġifieri ta' ħafna partijiet lil martu Penina u lis-subien u bniet tagħha kollha. Imma lil Anna għalkemm kien iħobba ta' sem wieħed biss għax il-mulej kien għalqilha ġufa. Għaliex? Għax dan naturalment meta kienu jagħmlu sakrifiċċju Elkana kien jagħti s-sem tal-annimali ġifieri lil kull wieħed mit-tfal. Allura lil Penina kien jgħidilha, għandek 7-8 skont it-tfal. U lil Anna kien jgħidilha, tiegħek biss nista' nagħtik. Il-mara l-oħra kienet tinkija u tweġġaħħa għax il-mulej kien għalqilha ġufa. Hekk kien jiġri kull sena, kull meta kienu jitilgħu f'dar il-mulej, iva Penina kienet tħobb tinkija ferm u Anna kienet tibki u ma tikolx. Kienet azzjoni normali u ġveru, kienet tingħalaq fiha nfisha u ma tikolx. L-isterilità għalihom qedtilkom kienet xi ħaġa kera, tant hija kera li meta żewġa Elkana qalilha, Anna, għaliex qiegħda tibki? U għaliex m'intix tiekol, vers 8 dan. Għaliex inti qalbek sewda minix jien aħjar għalik minn 10 ulied? Għandek lili għandek kollox hu. Imma jqaltlu le, għandi lilek veru imma nixtieq ħafna li jkolli tifel. Imma Alla naturalment eżis semmija u ġveru huwa ikbar mill-isterilità. Alla hu ikbar mill-inkejja tal-bnedmin. U minn din is-sitwazzjoni tal-uġieħ bħalma qed naraw ċar ħafna f'dan il-ktieb, Alla se joħroġ is-salvazzjoni għall poplu tiegħu. Dan kollu li qed ngħid fuq Anna nista' ngħidu fuqkom eżis semmija. Minn sitwazzjoni tal-uġieħ Alla jista' joħroġ ukoll is-salvazzjoni għall poplu tiegħu, għall-Knisja tiegħu. X'inhi r-reazzjoni ta' Anna? Interessanti ħafna. Anna x'tagħmel? Tagħmel dak li jagħmel kull bniedem Bibliku.
hija titla fis-sular ta' fuq u tpoġġi il-kawża tagħha quddiem Alla. Quddiem il-problema serja li hija għandha sterilità u inkejja ta' mara, minflok ma tipprova taffrontaha direttament billi tmur issib il din il-mara u tibata tixxejjer, hija titla fis-sular ta' fuq. Tgħid jien ħanpoġġi l-kawża tiegħi quddiem min tassew jista' jifhimni. Ħanpoġġi l-kawża tiegħi quddiem min tassew jista' jgħinni. Allura tmur tqiegħed is-sitwazzjoni tagħha quddiem Alla. Tamara Għlija li kienet tħalli l-ħaq f'idejn Alla. Anna qalet, din qed tinkini all right, imma ħanħalli l-ħaq f'idejn Alla tiegħi. U allura tgħidilna l-Iskrittura kapitlu 1 vers 9. Wara li kielu xorbu f'Silo, Anna qamet u marret quddiem il-mulej. Ekku, l-erf li l-mulej irid jagħti lilek li qed tisma' u lili. Nitla fis-sular ta' fuq, inħalli l-ħaq f'idejn Alla. Għalhekk l-eskatoloġija hija daqshekk importanti. Aħna ta' qegħdin ngħixu f'soċjetà li għalqitilna l-bibib tas-sema. U allura qegħdin ngħixu ħafna drabi reliġjon anke li tiswa biss għal din l-art. Li Alla jsolvili l-problemi f'din l-art, li Alla jenni f'din l-art. U allura ħafna affarijiet ma jinftemux. Jekk jiena għandi reliġjon li tiswa biss ħalli ngħix sewwa fuq din l-art, ħafna affarijiet ma nifhimhomx. Hemm ħaġa li titlef is-sens tagħha jekk il-ġenna ma teżistix. Hija l-uġieħ. Pereżempju, x'sens għandu li tifel ta' 4 snin ittajru karozza? X'sens għandha din id-disgrazzja jekk il-ġenna ma teżistix? Hija mostrużità jekk il-ġenna ma teżistix. Imma jekk il-ġenna teżisti allura hemm sens li dan it-tifel ġa qiegħed igawdi, li dan it-tifel ġie maħluq ħalli jgawdi u allura passaġġ li jiena rrid nagħmlu ta' 40, 50, 60 sena u iktar huwa jagħmlu wara 4 snin. Għandu sens iva, għax dak qiegħed igawdi. Milux kelli laqgħa ta' diskussjoni dwar it-talb u impressjonajt ruħi ħafna, għax ħafna bdew jgħiduli, iva veru, Alla jisma' t-talb tagħna, jien kelli t-tifla tiegħi marida tlabt lil Alla u Alla fejja qili. Iva sister ta' sewwa qed tgħid, Alla jisma' t-talb tagħna, jien kelli problema, kellna d-dar żgħira, tlabt lil Alla kelli flet fuq b'ħafna taraġ u issa Alla tani dar komda isfel. Palmettilu mhux, il-problema mhux meta Alla jisimak, imma meta skontent Alla ma jisimekx. Allura meta Alla ma jtikx dak li qed titolbu, ifisser li Alla mhux qiegħed jisma'. Qed tifhmu, għamilna reliġjon aħna qogħdu attenti għax dan huwa diskors li tisimgħu spiss min-nies. Iva aħna għamilna reliġjon biex isservina fuq din l-art. Bħal meta waħda qalt li allura għaliex il-Bosnia s-Somalja. Allura fejn huma d-delikatezzi ta' Alla ma' dawn it-tfal li qegħdin ibatu l-ġuħ? Ja domanda li kont spjegajtilek l-ewwel nett Alla ħalaq u tagħna bl-abbundanza u għall-bniedem li qed jaġixxi ħażin. U t-tieni u rejta d-delikatezza ta' Alla hija il-fatt li din it-tarbija twildet. Li l-bniedem mhuwiex stonku, il-fatt li dan il-bniedem twieled ġa għandu l-possibilità li huwa se jmur igawdi lil Alla għal dejjem. Eżis semmija. Tajjeb nifmuha li ħajti u ħajtek mhijiex għal hawn. Ma nafx jekk tifhmuhx dan, imma hija importanti. Ix-xidan ikidna ħafna fuq dil-ħaġa. L-eskatoloġija hija l-unika ħaġa li tagħti sens lil ħajja tagħna, għax inkella l-ħajja tagħna hija assolutament redikola jekk m'hemmx l-eskatoloġija, jekk m'hemmx il-ħajja ta' wara din. Allura għandna ħedtilkom tiddeċiedi li tqiegħed il-kawża tagħha quddiem Alla. Mela, dan kien jiġri hekk ara wara li kienu jtellaw l-annimal għas-sagrifiċċju, wara li jaħarqu x-xaħam, wara li jagħtu biċċa laħam lis-saċerdoti, kienu jieħdu l-bqija tal-annimal u kienu jagħmlu festa bejniethom, kienu jagħmlu wikla, kienu jagħmlu agape
l-offerta stess li jkunu għamlu. Tfisser li qegħdin jingħaqdu ma' Alla qed jikol il-biċċa tiegħu biex ingħidlek u huma qed jiklu ekku il-parti li tkun messet lilhom. U allura waqt li għalkana qed jikol, Penina qed tikol ma' wlieda, Anna marret tisfoga. L-offerta tagħha biex ngħidlek ma kienitx annimal, imma kienet dmuħ u qalb muġuwa. Dik kienet l-offerta tagħha. Ma marritx tipprotesta ta' ġifieri, imma marret toffri lill-Alla it-tazza tagħha tat-tiġrib, il-koppa tat-tiġrib, bit-tama li din il-koppa tat-tiġrib issir il-koppa tas-salvazzjoni. Marret toffri qalb muġuwa. L-unika ħaġa li Alla jieħu pjaċir biha hija l-qalb. Il-qalb tagħna muġuwa ħalli huwa jdewwiha. Interessanti kif Anna tiżvoga darbtejn. Darba hawnhekk fl-Uġieħ, vers 11, kapitlu 1. Anna kellha qalba kollha mrar. Bdiet titlob lill-Alla u tibki ħafna. Għamlet wieda lill-Alla u qalet, mulej Alla tal-eżerċti jekk inti tħares lejn il-għem tal-qaddejja tiegħek u tiftakar fija u ma twarrabx il-qaddejja tiegħek u tagħtiha tifel, hija tagħtih il-mulej għal ħajtu kollha u minn fuq rasu ma taddix ix-xabla. Itmur tiżvoga quddiem Alla meta għandha problema kbira. U interessanti l-qudiem kapitlu 2 tmur tiżvoga quddiem Alla wkoll f'mument ta' ferħ kbir meta kellha t-tifel. Tagħmel dak il-kantiku li ngħidulu ta' Anna li jispira il-Magnificat. Hekk fil-fatt jekk tmorru tqablu il-Magnificat. Luqa kapitlu 1. U dan il-kantiku ta' Anna issibu li jaqbel ħafna. Il-Madonna ispirat ruħha minn dan il-kantiku ta' Anna. Eżis semmija, nixtieq nieqaf ftit jien u ngħidilkom kelma żgħira fuq it-tip ta' talba li talbet Anna. Interessanti ħafna. Hija talba ta' interċessjoni u għandha 4 karatteristiċi li huma fundamentali jekk aħna it-talb tagħna ta' interċessjoni irridu li jkun validu biex ngħidlek, biex ikun jiswa, biex ikun jgħod, biex ikun verament talba vera. L-ewwel nett hija talba li ħirġa mill-qalb. Anna kienet titkellem f'qalba, jgħidilna vers 13, tantu hekk li li lanqas induna li kienet qed titlob, ħasibha fis-sakra. U din importanti għaliex? Għaliex it-talb bħalma tafu u dan il-kuntatt qalb ma' qalb. Din hi ħaġa li tinsisti ħafna fuqha wkoll Santa Teresa u importanti li tifhmuha għax ħafna minnkom titħlu f'ħafna problemi fuqha. It-talb mhux kwistjoni ta' riflessjoni, mhix kwistjoni ta' moħħ, mhix kwistjoni ta' kemm iġġib ħsibijiet sbieħ, kemm tgħid kliem. Għodu attenti, għax din il-ħaġa lil ħafna minnkom iddaħħalkom fi kriżi. It-talb huwa kuntatt, qalb ma' qalb. It-talb huwa taħdita. Taħdita hija forsi ħażina wkoll. Hija fil-fatt falling in love iktar milli taħdita. Hija mument ta' mħabba, qalb ma' qalb, ma' dak li aħna nafu li jħobbna ħafna. Ek Santu Wistin jgħid, araw kemm sabiħa, it-talbu taħbita fuq il-qalb ta' dak li inti tħobb. Hija kwistjoni ta' preżenza biex niftehmu, iktar minn kwistjoni ta' noqgħod naħseb x'se ngħid u x'se nagħmel. Mhux il-kwistjoni li taħseb ħafna fit-talb, imma hu il-każ iva li tħobb ħafna. Mhux l-ewwel darba ssib min jgħid għax jien fit-talb ma nħoss xejn, għax jiena fit-talb f'moħħi ma jkollix riflessjonijiet, ma jiġux ħsibijiet niftaħ il-Bibja u ma tgħidli xejn. It's not important. It-talb huwa dan. Il-kuntatt qalb ma' qalb li jiena qiegħda hemm u li naf li huwa qiegħed hemm. Ħafna drabi talba kollha tiegħi mhix ħaġa oħra ħlief nipprova nemmen li huwa qiegħed hemm.
Dik hija t-talba, nagħmel nofsija nemmen, imma nipprova nemmen fil-veru sens tal-kelma tagħla li Alla qiegħed hemm, anki jekk ma narax, anki jekk ma nħossux, anki jekk m'għandix aptitu. Hija ħeġġa mill-qalb huwa dan il-kuntatt. Mhux eżerċizzju tal-moħħ nirrepeti, huwa eżerċizzju ta' mħabba. It-talb, ftakruha dejjem din, mhux eżerċizzju tal-moħħ imma kwistjoni ta' mħabba. Qiegħda niftaħ qalbi quddiem il-mulej. Dak l-importanti. Nitlob qalbi u mhux b'moħħi. Hekk issa huwa l-waqt eżis semmija li nagħmlu pawsa mużikali fejn issa stess nistgħu nidħlu fil-preżenza ta' Alla permezz ta' din is-silta sabiħa. I love you, Lord. Nisimgħuha. Eżis semmija. Insemmu issa it-tieni karatteristika tat-talba interessanti li Anna ħamlet lill-Alla. Li tolqotni il-mod kif tindirizza din it-talba tgħidlu Mulej Alla tal-eżerċti, ta' spiss insibuha din. Dan Alla li għandu eżerċtu ta' anġli li dejjem lesti biex jintervjenu fil-ħajja tagħna. Importanti ħafna. Talba indirizzata lil mulej tal-eżerċti. La Alla huwa kap ta' eżerċtu sħiħ ta' anġli u qaddisin, naturalment, dawn jistgħu jintervjenu
b'qawwa u seta'. Qed tindirizza wieħed li għandu armata sħiħa ta' nies u ta' anġli li jistgħu jiġu biex jgħinu lilek u lili. Kemm huwa importanti, minix waħdi leżi semmija. It-tielet ħaġa interessanti wkoll dwar din it-talba ta' interċezzjoni hi li hija talba ċara. Għatini tifel, tgħidlu, u meta iktar tard meta jkollha u tmur tiltaqa' ma' Eli tgħidlu, ara, għal dan it-tifel jiena tlabt, għal dan tlabt jiena, qed tagħmel enfasi. Importanti ħafna li t-talba ta' interċezzjoni tkun talba ċara xejn flajru. Ekku kelli nistaqsikom, xi tlabtu dal-għodu? Eżis semmija. Tgħidu li hemm xemm ħannara, biex ikolli ġurnata sabiħa, biex ibirek il-familja, eċetera. Le, itolbuh b'mod speċifiku. Mulej għatini din, mulej nixtieq din, mulej qed inressaqlek quddiemek din il-problema, waqqafli lill-libni mid-droga, tini tarbija. Hekk nitolbuh fl-affermattiv, persważi li Alla jista' kollox. Hekk mhux hekk biss biex tagħmilni qaddisa, biex tagħmilni tajba, biex illum ikolli ġurnata sabiħa. Le, importanti li tkun speċifikata fit-talb tiegħek. U naturalment l-aħħar punt, ir-raba karatteristika tat-talba interessanti li Anna ħamlet lil Alla hija talba perseveranti. Damet titlob ħafna quddiem il-mulej, tant li Eli jibqa' mħawwad. Importanti ħafna din il-perseveranza fit-talb. Fil-Vanġeli kollha għandna paraboli fuq il-ħtieġa tat-talb. Tnejn minnhom ara kemm hija importanti li tippersevera fit-talb tiegħek. Din kelma ġejja mill-imgħallem tagħna Ġesu semmija li nipperseveraw. Dawn iż-żewġ paraboli li juruna verament perseveranza fit-talb huma f'Salluqa. Wieħed dak li marru f'nofs tal-lejl u qabad iħabbat il-bieb u ma waqafx qabel ma fetħulu. U l-oħra tal-armla li tinsisti ħalli jsirħa mill-edewwa tagħha. Ġesu Kristu jgħidilna, qabel ma tfemuh u tinsistu ma' Alla biex ingħidlek mhux se jtikom dak li tixtiequ. Alla huwa hekk, dan it-tip. Ftit ilu hekk taqrajt storja ħelwa fejn tgħid għaliex Alla lil maħbubin tiegħu. Idum ħafna biex jismagħhom u lil bniedem inġust jisimgħu mill-ewwel. Interessanti, għaliex lil bniedem inġust jisimgħu mill-ewwel. Bħal meta ngħidu ġmielhom, dawk li ma jagħtux każ ta' Alla jaqgħu għalaw iktar. U lil maħbubin tiegħu idum ħafna biex jismagħhom. U l-istorja tgħid, għaliex Alla huwa bħal sultan li għandu żewġ titfal. Wieħed minn dawn it-tfal iħobbu ħafna lis-sultan, u s-sultan anki għandu simpatija kbira leh. U t-tifel ieħor għalkemm is-sultan iħobbu ħafna dan it-tifel ma jimpurtaħx minnu. Allura meta dan li ma tantx impurtaħ minnu jgħidlu tini xi ħaġa, iqabbad il-qaddejja tiegħu jgħidulhom iva tuwulu. Lill-ieħor ma jtielux mill-ewwel. Lill-bniedem ġust jiġifieri ma jtieħx dak li jitolbu mill-ewwel. Għaliex? Isimgħuha. Għax Alla li s'intendiju bħal dak is-sultan jieħu pjaċir joqgħod miegħu. Allura speċi joqgħod jitratini qabel ma jtieħ dak li jitolbu, ħalli jkun jista' dan jidħol fil-kamra, ħalli jkun jista' joqgħod ikellmu, ħalli jkun jista' joqgħod ħdejh. Imbagħad wara li jkun semgħu, wara li jkun daq xi ftit il-kumpanija tiegħu u mbagħad itielu. Ekku, hija storja ħelwa biex turina il-mod kif jirraġuna Alla. Perseveranza fit-talb importanti eżis semmija. Ma naqtawx qalbna, ħabbat u erġa' ħabbat fuq il-qalb ta' dan Alla mimli mħabba għalik u li kontinwament ifessfislek u jgħidlek tħallix qalbek titħawwad. Dawn huma l-erba' karatteristiċi fundamentali li użat Anna fit-talba tagħha. Iva, Anna waqt li kienet f'dik is-sitwazzjoni taqsim il-qalb, bidmu ġelbel minn fuq ħaddejja, waqt li kienet fil-maqdes ta' Silo fejn kien hemm l-arka tal-patt.
li għallut kienet tfisser il-preżenza ta' Alla, għamlet il-kuraġġ u bħerqa aktar mis-soltu bdiet titlob lil Mulej biex jiftakar fija u jtija tarbija. Deċiżjoni sabiħa u ġveru, marret ma' ġembu. Hekk jeħtieġ li nagħmlu aħna wkoll jekk irridu li t-talb tagħna ta' interċessjoni jiġi mismuħ, ikun validu biex ngħidlek, ikun jiswa, ikun jgħod. Iva trid tkun talba vera. X'ġara wara li Anna ħtalbet din it-talba ħirġa mill-qalb, talba indirizzata lil Mulej Alla tar-eżerċti, talba ċara, talba perseveranti. X'ġara? Imma l-ħin tiegħi qed issemmija qed jasal fit-tmiem allura jekk Alla jrid naraw x'ġara wara din it-talba hekk ħerqana u perseveranti ta' Anna kif rajna fil-programm li jmiss. U għalhekk sakemm nerġa' nintaqa' magħkom jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla, insellem lilek li kont magħna. Il-paċi miegħek.